Il-fondi tal-maratona huma neċessarji iżda daqstant huwa importanti li n-nies ikunu magħna fil-maratona tal-Ħadd, hekk iddikjara s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello meta l-ġimgħa fil-programm NetLive wassal l-appell tiegħu għall-maratona tal-Ħadd. Ejja nagħmlu dil-maratona suċċess mill-lat finanzjarju, però nistieden kulħadd biex jiġi fid-Dar Ċentrali ħalli jkollna ċans nintaqgħu flimkien, ngħidu kelma flimkien, nisimgħu dak li tridu tgħidulna biex naraw il-politika tagħna li se nkun qegħdin infasslu fil-xhur li ġejjin tkun ibbażata fuq l-aspettattivi tagħkom. Charles Bonello spjega li tul il-jum tal-Ħadd filgħodu it-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista se tkun qed iżżur diversi każini dan sabiex inġabru d-donazzjonijiet għal din il-maratona. Waqt din l-intervista Charles Bonello qal li l-karika tas-Segretarju Ġenerali żgur li se titlob responsabilità, sagrifiċċju u determinazzjoni u insista li se jkun qed jaħdem ma' kulħadd sabiex il-Partit Nazzjonalista jirbaħ l-elezzjoni ġenerali li jmiss ħalli l-poplu Maltu Għawċi ikollu l-bidla li tixraqlu. Fuq Net Television, Charles Bonello ringrazzja lil Michael Piccinino li ħalla partit aktar b'saħħtu u aktar organizzat fil-waqt li tenna l-apprezzament tiegħu lejn il-ħaddiema tad-Dar Ċentrali.